Il-vara ta' Santa Maria fl din is-sena ser tkun qed tintrefa somma ta' 5,000 euro. Dan wara li ma tokki ta' nofsinar tal ħat sar l-irkant tradizzjonali tal-irfiħ tal-vara. L-irkant ilu jisir sam il sena 1924. Din is-sena ser ikun il-grupp ta' Mario Mifsut li se jirfa l-vara mat-toroq tal-imġar. Erba. Erba Erba' u tlita. erba' 5. Mela din is-sena? L-offerta marret għal ħames euro. Din is kienu biss żewġ gruppi li tefaw l-offerti tagħhom. Meta mqabbla mas-sena l-oħra, l-offerta ta', ta din is-sena kienet inqas min-nofs. Dik tal-2013 kienet laħqet is-somma ta' 11.500 euro. Saqsejna li l-żewġ persuni li tefaw l-offerti tagħhom għan-nom tal-gruppi rispettivi jekk din kien konsegwenza tal-kontroversi li inħol u għara t tal-kappillan tal-imġar Dun Emanuel Camilleri. Laqqaxajn laqqasna asnaf l l Din murset se tkun l-ewel darba li Mario Mifsud fl-imkien moħrajn se jirfaw il-vara ta' Santa Maria. Iżda xġelom jamlu dan. Din murset se tkun l-ewel darba li Mario Mifsud fl-imkien moħrajn se jirfaw il-vara ta' Santa Maria. Starmana li fil-waqt li kun minjon fuq eluf għaffari toħra u jażel li investi fil-knisja mistoqsi dwar il-futur tal-irkant, star li dinja u zanza maltija u tradizjoni li kullħat kontent bija. Alla ħarris tispiċċa, kien il-krim li bih milna Mario Mifsut. Intant Michael Farrugia, president tal-Komitat Festi Esterni tal-Imġar, għalli l-festa ta' din s-sena etiġi tiġi ċelebrata faqda kbira minn kej għal-kontroversi. Temjajt li l-poplu tal-imġar jissa jtiħares il-qoddim lejn ħatra ta' kappillan ġdijt.